طيب ملا لو انت جراسي تاللي جيتو في اسم الاكاديمي عندكم مرحبا قال دي الاول تحديدا قال دي السنه في دين التحديدا سنة بروفا نتردجيكم ما الشوال تا ويليام فولكوفسكي لحكم الارضي تالكيروغرافية استنس بيها باشيني ولي بحال سكريبا ميديافالي يفتش لي عطي كولور تمبرو كاراترو ايدو اللي تريدو للدوك التست اللي عزل لي انتربرتا قد نبروفا għax diffiċ li esprimi ruħek fisem persuna oħra, jena kod nipprefer li jġi Volkovski stess ikellimkom. Hawn jiena qiegħed speċi ta' ventriloquista li qed nitkellem bil-vuċi ta' ħadd ieħor. Waqt it-taħdita mingħajr ma nistema' patronizzanti minn ħena l-ieħor permettuli nfisser xi kliem tekniku li jidli li għandu bżonn spjegazzjoni xieqa. Nitlokkom ukoll taħfruli jekk il-pronunzja tiegħi ta' xi kliem f'diversi lingwi barranin ma tkunx daqstan feliċi għax nitkellem ħanikkwota anke b'lingwi oħrajn li jiena ma nafhomx. Niskuża ruħi wkoll jekk il-kwalità ta' slides li ħanurikom mhux dejjem se tkun ċar daqskemm xtaqt. Ix-xogħol ta' Volkovski ġie bidla l-attenzjoni għax xi kultant jinkludi testi bil-Malti. U ovvjament jiena kull fejn nara lil sienna jiġi jingħata b'xi mod promozzjoni fuq skala internazzjonali qejt li ħan interessa ruħi. Il-fatt li qegħdin dar l-Ewropa wkoll nixtieq inżid li mhijiex kombinazzjoni għax kif se taraw hemm ukoll dimensjoni Ewropea f'dak li ħanejt u hawnhekk hawn Mark Sur Mark Verla li jiena minn hawnhekk nirringrazzjah għax kien il-persuna li ħdimt bihom biex stajna ġejna hawnhekk. Tajjeb, mela. Ħanibdew bil-kelma kirografija. Il-kirografija hija terminu imnissel minn żewġ elementi greko-latini, kiro li tfisser id. Di forsi rajnija niltaqgħu magħha fil-kelma pereżempju kiromanzija, il-qari tax-xorti minn fuq l-idejn. U għandi xi ħadd minn aħna tal-mediċina żgur jgħid li kiropodija, ġifieri trattament mediku tal-idejn u tas-saqajn ukoll. Mela kiro li tfisser idejn u id tużawni u grafija li tfisser ovvjament kitba. Għal diversi studjużi il-kirografija hija x-xjenza tal-kalligrafija. Ġifieri għal xi nies il-kirografija u l-kalligrafija huma sinonimi. Fil-fatt hemm inqis kif għeddaw iż-żewġ termini bħala ekwivalenti. Id-dizzjonarji Ingliżi normalment jiddefinixxu kirografi bħala the study of penmanship and handwriting. Madankollu hemm xi wħud bħal Volkovski nifsu li preferu jfettqu fuq din il-ħaġa ċe jaraw differenza sottili. Għalihom il-kalligrafija hija arti viżiva marbuta mal-kitba u timplika l-mod ta' kif wieħed jikteb b'mod espressiv u armonjuż. Min-naħa l-oħra, il-kirografija, dik li jiena supposta din nitkellem fuqha, hija l-istudju tal-kitba bl-idejn fl-aspetti kollha tal-kelma u tinkludi l-iżvilupp storiku u kulturali tagħha. Il-kirografija lek hija xjenza ħansejħilha jiena interdisciplinarja. Tmulli lin mill-ambitu strettament estetiku mhix sempliċiment kitba sabiħa ħanejtek kif jifmuha kif inħarsu lejn il-kalligrafija, imma ddaw ukoll dimensjoni semjotika u għalhekk jiena ukoll ħajkolli bżonn nispjega dil-ħaġa. It-terminu kirografija dara l-ewwel darba fl-Ingliż fis-seklu 17 u ħafna drab intuża biex jirreferi għal kitba ta' dokumenti u testi importanti. Kultant jintuża f'kuntrast mat-terminu tipografija li jirreferi ovvjament għal kwalinkwe materjal mitbuħ għal materjal stampata. Hawnhekk mhux it-tipografija, ġifieri din hija bl-idejn, huwa xogħol manwali, m'għandix taqsam xejn mal-element stampat. U kif ħa taraw issa ix-xogħol ħajfakkarna ħafna fix-xogħol li kienu jagħmlu l-monaċi fejn jitlu il-manuskritti illuminati. Issir distinzjoni wkoll bejn dawn iż-żewġ termini, ġifieri jridu niddistingu wkoll bejn kalligrafija u
kirografija ma kelma oħra li forsi tista' tfixkilna il-grafoloġija m'għandix taqsam xejn laqqas. Il-grafoloġija hija xjenza jew aħjar kif jgħidu xi ħuti il-pseudoxjenza li tistudja l-karattru u d-dispożizzjonijiet ta' dak li jkun mill-kitba tiegħu. Tintuża ħafna fil-forensika u mill-pulizija fl-investigazzjonijiet. Anki di m'għandix taqsam laqqas. Għalkemm sa ċertu punt il-metodi effiċjenti ta' stampar anki b'mezzi elettroniċi llum mhux veru donnom tefgħu it-tekniku kumplessi tal-kalligrafija fil-ġenb. Niddubda għadhom xi jagħmlu l-kalligrafija fl-iskejjel. Dan il-qasam għad għandu relevanza kbira f'ċerti ċirkoli akademiċi. Il-kalligrafija fil-fatt għadha pjuttost importanti f'numru ta' il-sna tal-vant imbiet. U anki fatt ta' forom ta' qarbi kursiv. Għalkemm dan l-istudju fi żmienna jista' jidher sorpassat, kultant jista' jirriżulta utli biex wieħed jifhem ċerti sottiljezzi forom arkaiċi tal-lingwa li qed tiġi studjata. Volkovski huwa konvint li hemm rabta sfiqa bejn il-kitba tal-wiċċ u l-ispirtu tal-kontenut, u għawħa tidħol is-semjotika, bejn il-forma esterna tal-kitba u l-essenza interna. Il-kalligrafista jfittex is-sens lil-in mill-litri, jfittex joħloq impressjoni ekstra grafika lil-in mill-grafija. L-awtur innifsu kiteb hekk: "The origin of handwriting and manuscripts goes back to the art of cave painting and mural decorations. These marks and their artistic expression may present deep meaning and internal coherence. The permanent interaction between the stroke of the hand and its significance is the subject of research which is both artistic and literary, therefore transdisciplinary." U għalhekk li ħafna mix-xogħlijiet tiegħu ta' Volkovski huma sottotitolati "The Spirit and the Letter, a Chirographic and Semiotic Study." Nerġa' nikkwota lil Volkovski stess meta qal: "My chirographic and semiotic studies investigate a variety of subjects, and they are research projects on the relationship and the interface between spirit and letter, between the inner and the outer, between meaning, essence and form." So, di narawa aktar fil-konkret meta nibdew naraw ix-xogħlijiet. Semmejt is-semjotika, allura ngħid xi ħaġa żgħira, is-xjenza kif nafu kulħadd li hija tistudja s-sinjali u s-simboli. U l-użu jew l-interpretazzjoni ta' dawn is-simboli. Għal Volkovski littri li jsawru l-kitba huma sinjali dinamiċi. U għalhekk huma monija b'tifsira li jgawdu valur komunikattiv. Kif spjegali hu, id-daqqiet, it-tidwiriet, il-forom, l-ilwien u l-qbija bħal ma kienu nerġa' ngħid jagħmlu l-monaċi fil-manuskritti illuminati, huma għelim li jagħtu xejra timbru karattru lit-test, imod ta' kif tinterpreta t-test. L-iskriba medjevali kien artist li jinterpreta t-test, nerġa' ngħid, bil-mod tiegħu. U l-interpretazzjoni ta' skriba partikolari, s'intendi, kienet varja mill-interpretazzjoni ta' skriba ieħor, anke jekk qed jaħdem fl-istess skriptorium miegħu. Id-daqqa mortali waslet bl-invenzjoni tal-istampa. Għax issa t-test sar sempliċement prodott ċatt iswed fuq l-abjad. Spiċċat id-dimensjoni interpretattiva tat-test. Fi Klim Volkovski, l-invenzjoni ta' Gutenberg fl-1439 kienet inġenjuża, imma ironikament qatlet l-arti sabiħa tal-iskriba. L-istampa li hija xorta ta' redizzjoniżmu l-istampa, l-istampar, għax xejnet l-element espressiv li kien jeżisti qabel. Volkovski minnaħa tiegħu għadu jemmen biskieħ fid-dimensjoni interpretattiva tal-kalligrafija u għalli li jħobb jisperimenta u jfittex metodi ġodda f'dik li hija teknika grafika biex nagħmel daqsxejn ta' analoġija. Min jifhem fil-mużika jaf, speċja fil-mużika klassika. Ejjew ngħidu nieħu sinfonija ta' Beethoven, ta' min tridu. Il-partitura hija waħda. Il-partitura hija waħda. Imma jekk id-dereġija von Karahan mod,
U jekk id-dereġija Riccardo Muti mod ieħor, mhux l-istess partitura min jifhem ħajinduna bid-differenzi. Għaliex għax hemm l-element interpretattiv. Issa, l-arti tal-kerografija hekk kienet tagħmel fil-kitba, imma l-istampa xejnet din il- dimensjoni interpretattiva, x'issa kull ma għandna kollox stampat iswed fuq l-abjad, moċċat. Sawa? Ħan nispjegaw ukoll it-terminu ġeopoetika, għax naħseb huwa importanti f'dal kuntest. Il-proġetti ta' Volkovski għandhom jiġu evalwati wkoll f'kuntest ġeopoetiku. Il-ġeopoetika hija moviment internazzjonali li dejjem qed jikber u li għandu ċentri attivi f'diversi nħawi tad-dinja. Fosthom il-Belġju, l-Ġermanja, l-Iżvizzera, l-Italja, s-Serbja, Quebec fil-Kanada, New Caledonia, territorju Franċiż fil-Paċifiku, Franza u l-Iskozja. Huwa moviment li jipproponi viżjoni tal-univers bħala entità waħda fuq fejn kollox hu relatat, fejn kull qasam ta' erf u xorta ta' esperjenza jistgħu jiġu integrati f'sistema waħda. I-viżjoni intellettwali daqskemm spiritwali għax temmen li kull kuntatt sensorju u tal-moħħ ċerebrali man-natura huwa neċessarjament ibbażat fuq promessa poetika. Ġieri fuq il-lingwa li ssawar in-natura tagħha bħal minn kwalinkwe forma ta' espressjoni umana. Tista' tkun orali, letterarja, artistika, viżiva, mużikali. Anke jekk mhux xi fenomenu l-ġdid, il-ġbir ta' opri letterari u siltiet letterari ngħidlek, kif ukoll kwotazzjonijiet u versi ċelebri minn kotba famużi f'diversi lingwi, jidher li huwa rifless loġiku ta' din il-viżjoni. Il-fatt li għandek test multilingwi b'diversi lingwi bejn żewġ qoxrijiet tal-istess ktieb jixhed l-avviċinament konvenjenti ta' ħsus u ideat li normalment jitqiesu tipiċi ta' kurrenti u xejriet speċifiċi u għal daqstan distinti. Minflok it-test hawn isir rifless ta' sensibilità umana komuni aktar milli ta' kultura partikolari. Il-ġabriet ta' Volkovski jridu appuntu għalhekk jiġu apprezzati f'dan il-qafas filosofiku. Għax huwa stess jistqal li hu miġbud ħafna lejn din il-viżjoni unitarja. Volkovski ddeskriva l-ġeopoetika bħala approċċ poliglotta f'ambjent globali. L-inklużjoni tal-Malti għal daqstant f'dan diskors kollu li qed ngħid. L-inklużjoni tal-Malti f'daw ix-xogħlijiet li ħanaraw għalhekk ukoll tista' tinftiehem f'dan l-ambitu ġeopoetiku. Kemm nagħti ftit tarif ħiel anzi biografiku fuq dan William Volkovski li twielet il-Ġermanja fl-1946 u għalhekk illum għandu madwar 71 sena u ċittadin Franċiż, imma kif jiexed ismu u kunjomu il-familja tiegħu hija ta' nisel Pollak, anzi terġgħu tgħid mil-Litwanja. Il-Polonja u l-Lutwani kienu għandu żmien kienu maqudin. Għandu żewġ dottorati superjuri mill-Università ta' Pariġi, waħda fix-xjenzi fiżiċi u l-oħra fl-istorja u l-filosofija tax-xjenza. U stess għallem fis-Sorbona għal ħafna snin, imma llum huwa rtirat u jgawdi t-titlu ta' professur emeritu. Huwa poliglotta huwa nnifsu u jotruħu bħala persuna kredenti, din importanti li nżida li huwa persuna kredenti għal hija jien nemmen falla. Għetlu għamżon nejda, għalliva għamżon tejda, s-sataraw għalix. ħagġa t-l-spiega xejra religjuża ta' ħafna mill-proġetti tiegħu. Tallem l-arti tal-kalligrafija mingħand missieru Jean li kellu f'idejh l-Art Scriptorium fil-Fine Arts Building ta' Michigan Avenue f'Chicago. Għal 30 sena sħaħ sakemm missieru miet fl-1997. Minn minn dur tira fis-sena 2007, Volkovski ddedika ruħu esklusivament għall-kirografija, xogħol li hu jwettaq b'imħabba u dedikazzjoni kbira. Volkovski nnifsu qal li mhuwiex interessat fil-promozzjoni u fl-akkoljenza kritika. U lanqas ma jinteressah kemm ibih. Mhuwiex wara l-qliq finanzjarju bażikament. Spjegali li jaħdem mal-Create Space Independent Publishing Platform fil-waqt li l-Amazon jieħdu ħsieb id-distribuzzjoni ta' dak li jipproduċi. Il-kotba tiegħu ma ssibhomx fil-ħwienet imma.
Strambadi. Fil-fatt, meta xi ħadd jorda xi wieħed xi waħda minn dawn l-opri tiegħu, l-Amazon sempliċiment tistampa kopja fuq il-matriċi elettronika u tibatilek. B'hekk jiġu stampati kopji eżattament daqskemm jiġu ordnati. Ma nafx jekk f'Malta qatt kienu xi ħaġa simili. Għalija huwa mod uniku kif wieħed ixerred xogħlu. Sewwa, xiftit mill-proġett tiegħu Lenin ta' Volkovski fl-1987 u missieru ġew mistednin biex jippreżentaw il-kollezzjoni intitolata The Gospel in Many Tongues b'siltiet mill-Vanġelu ta' San Ġwann b'27 lingwa differenti fil-kripta tal-Bażilika ta' Sacré-Cœur f'Montmartre Pariġi. Fl-1998 iż-Znad Vili Gallery ta' Vilnius fil-Litwanja offriet li tospita Renewal of the Art of Benedictine Illumination in the 20th Century. Din il-wirja żaret ukoll xi lokalitajiet fil-Polonja matul is-sena ta' wara. Mill-1987 law il-kollezzjonijiet grafiċi ta' Volkovski deru fis-17 pajjiż differenti mifruxa fuq ħames kontinenti. Fis-sena 2003 l-interess ta' Volkovski fil-ġeopoetika li semmi għajt xi ħaġa żgħira insomma fuqha qabel xprunaħ biex jippubblika kompilazzjoni ta' poeżija waħda bil-Pollak ta' Adam Mickiewicz f'109 lingwi differenti. Skont l-Index Translationum tal-UNESCO, din hija l-aktar investigazzjoni estensiva ta' kwalinkwe poeżija fid-dinja kollha. Fl-2006 il-monasteru ta' Vinier f'Boyer Franza stess esibixxa l-prologu tar-regola ta' San Benedittu f'14 il-lingwa. Fl-2009 xogħol fuq l-awtur Russu Nicolas Gogol fit-23 lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea kien ippreżentat f'Mosca, San Petroburgo u Quebec. B'kollox, Volkovski issa wettaq mal-mit proġett kirografiku. Ħafna minn dawn il-proġetti jżewġu l-aspett kalligrafiku mal-aspett ġeopoetiku kif qed jien. Il-kwotazzjonijiet ivarjaw minn għessa ħanati anke lista żgħira tagħha, mhux ħansemmi ovvjament daw l-fuq kifet minn mija u fuq il-mit proġett li għamel. Imma garantilkom li l-interessi tiegħu huma tassew eklettiċi. Is-suġġetti tiegħu jikludu ħassiba bħal René Descartes, Jean-Paul Sartre, Pierre Teller de Jardin, personaġġi storiċi bħal Charles de Gaulle, Napoleon Bonaparte, Winston Churchill, personaġġi reliġjużi bħal Calvino, San Bernard u Sant'Augustin, personaġġi mid-dinja tax-xjenza bħal Marie Curie, Kurt Gödel u Alan Turing, personaġġi mid-dinja tal-ispettaklu bħal Charles Aznavour, Edith Piaf u Marilyn Monroe. Kompożituri klassiċi bħal Verdi, Wagner u Mozart, u saħan sitra personaġġi mid-dinja tal-mużika pop u rock bħal Beatles, Rolling Stones u Bob Dylan. Iżda kif wieħed jista' jobsol l-akbar għadd ta' xogħlijiet iduru ma' kittieba ta' kull xorta poeti, prozaturi, drammaturgi u l-bija. Fost dawn nistgħu nsemmu lil Shakespeare, William Blake, Edgar Allan Poe, Balzac, Lewis Carroll, Rimbaud, Antoine de Saint-Exupéry, Camus, Marcel Proust, Robert Louis Stevenson, Robert Benz, Oscar Wilde, Pushkin, Jules Verne, Agatha Christie, Molière, Fontaine, De La Fontaine, Victor Hugo, l-lista ma tispiċċa George Sand u Omeru wkoll. Issa ħan niġu għall-parti importanti tal-taħdita. Biss qabel ma nibda nitkellem fuq il-proġetti li b'xi mod jinvolvu l-Malti, nitlob lil Joe jurikom ftit slides biex intikom idea ta' x'inhi l-kirografija. U wara verament jekk tfakkarkomx fil-manuskritti illuminati tal-Medjuevu. Aqleb Joe. Sawa. Dak huwa ritratt tal-professur Volkovski. Ok? Għalli kuna nafu minnu. Tajjeb, ġew tista' taqleb. Mela. L-ewwel l-isem Malti s'issa der fit-13 il-proġett ta' Volkovski li ħan nitkellem fuqhom ftit waħda wieħed wieħed. L-ewwel proġett kien appuntu Alice in Many Tongues, a chirographic opus in 60 languages.
dan ix-xogħol b'sitti lingwa tnieda biex jiċċelebra l-150 anniversarju mill-pubblikazzjoni ta' Alice in Wonderland fl-1875 minn Lewis Carroll, s'intendi. It-test magħżul kien jikkonsisti mill-ftuħ tat-tieni kapitlu intitolat The Pool of Tears, li kien jgħid Curiouser and Curiouser. Cried Alice, u l-verżjoni Maltija meħuda mit-tradizzjoni ta' John Shiberra stejtek. X'kull waħda u x'kull waħda, skandat Alice. Issa, il-kelma curiouser ma teżistix fl-Ingliż. Dik ħoloqha neologiżmu ta' Lewis Carroll innifsu. U meta ddiskutajt it-traduzzjoni tal-Malti qal li jiena m'iniex kuntent kif ittraduċiha l-awtur Malti. Qal għax jekk Carroll ħoloq neologiżmu biex bażikament jgħid more curious, kif suppost għandek tgħidha bl-Ingliż, pretenda li l-awtur Malti joħloq neologiżmu ieħor. Imma dik hija ovvjament debattibbli. Tajjeb, proġett ieħor sewwa jirrigwarda lill-awtur famuż Franċiż Arthur Rimbaud. Dan ix-xogħol kien ippreżentat kemm-il darba fi Franza, apparti Franza, fil-Litwanja u anke fil-Vjetnam. L-istudju inkludi l-famuża kwotazzjoni tal-poeta Je et un autre. 34 il-sin. Differenti inklużi l-24 lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Dill-istarrija enigmatika, normalment tradotta bl-Ingliż bħala The Self is Another, tidher fitra li Rimbaud kiteb lil ċertu George Isambard fl-1871, meta kellu biss 17-il sena. Mhux l-eseġisti kollha jaqblu fuq is-sinifikat veru tagħha. The self is another. Imma aktarx tfisser li l-kunċett tal-jien u fil-fatt differenti mill-jien interjuri. It-test Malti jaqra ieħor huwa għalija traduzzjoni infeliċi għall-aħħar. Li forsi miex merġanet, anzi, mux forsi, ma fl-opinjoni tiegħi hija traduzzjoni pjuttost dajfa. Kont nippreferi jien u l-ieħor. Jew forsi jien xi ħadd ieħor. Għalkemm forsi minnu iktar konversanti fil-Franċiż jista' joħroġ b'prosta oħra. Tajjeb, immorru għattielet proġett. Għattielet, sawa. Hawnhekk għandna proġett marbut mal-Ave Marija, l-ewwel proġett reliġjuż biex ngħidu hekk. Dan ix-xogħol kien ċertifikat mis-Société Française d'Études Marial u riċensjonat mill-Marian Library tal-Università ta' Dayton f'Ohio. Fuq l-internet jidru diversi verżjonijiet bil-Malti ta' din it-talba. Imma Volkovski jidher li juża dik li deret fil-ġabra Ave Marija in 404 lingwe li kien dar fl-1931. It-talba taslima imsejħa fuq it-taħbira kif nafu tal-Anġlu Gabriel il-Vertimbirga imisluta minn żewġ siltiet mit-testment il-ġdid appuntu f'Salluqa. Ovvjament kull darba qegħdin naraw li hemm il-verżjoni Maltija, dik li tinteressana, il-preżenza tal-Malti f'dawn il-proġetti. Sawa? L-iskript użat hawnhekk huwa dak li jgħidulu bl-Ingliż Uncial Script. Huwa wieħed mill-lum jgħidulu font. Ma skript medjevali użat appuntu mill-monaċi meta kienu jisawru dawk il-famużi manuskritti illuminati. Tajjeb, ġo. Immorru għal proġett ieħor, kelma daqsxejn diffiċli biex nippronunzja, Boguru Ġiza, għax għamilt phonetic transcription tagħha. Dan studju b'64 lingwa tal-Carmen Patrium, l-ewwel poeżija komposta bil-Pollak, hija l-ekwivalenti tal-Kantilena tagħna. L-eqdem poeżija bil-Pollak. Dan il-proġett kien preżentat fil-Kanada, Franza, il-Litwanja u l-Polonja stess.
Il-titlu li hu miktub bislav, bislav ekklesjastiku, qadim terġa, ifisser dik li wildet lill-Alla. Il-poezija hija innu reliġjuż li skont il-kroniki kien jitkanta mis-suldati qabel il-battalja biex il-Madonna tħarisom waqt it-taqbit. Ma jfissirx li ma mitux. Jeżistu diversi verżjonijiet ta' dan l-innu, imma l-oriġinal jidher li nkiteb matul is-seklu 13. Għal xi żmien kien saħansitra jintuża bħala l-innu nazzjonali mhux uffiċjali tal-Polonja. It-traduzzjoni għal Malti saret mill-professur Oliver Friggieri. Proġett ieħor huwa marbut mal-Apokalissi, The Book of Revelation. Dan huwa studju ta' kap 20 vers 6 tal-Apokalissi f'126 lingwa. Inkluż ovvjament il-Malti għarġajna. Jiena lek nħobb jaxiru, l-sittara l-Malti evidenti f'daw l-affarijiet. It-test Malti meħud direttament mill-Bibbja Sajdon, 1977, jaqra hekk. Imbierek u qaddis u minandu sem fl-ewwel qawma. Fuq dawn it-tieni mewt m'għandix seta. Dan ix-xogħol kien iċ-ċertifikat mill-Alljans Biblik Franseż. Sawa. U hemmhekk għandna l-interpretazzjoni ta' Volkovski ta' dak it-test. Tajjeb ġew, imma noddu għal proġett ieħor. Issa hawnhekk għandna proġett ieħor maqsum f'żewġ partijiet. Il-Johannine Chirography. Dan hu marbut ma' l-Vanġelu ta' San Ġwan. Maqsum f'żewġ partijiet. Fl-ewwel parti il-kwotazzjoni magħżula kienet Ġwanni kap 3 vers 16 u t-test Malti jaqra hekk. Għaliex Alla hekk ħabb id-dinja illi ta' liben tiegħu uniġenitu sabiex kull min jemmen fih ma jintilibx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Is-selta mhijiex miktuba kif qed taraw bl-ortografija tal-għaqda. Min fejn ġaba għadni ma nafx. Sawa, mhijiex miktuba bl-ortografija tal-għaqda. Probabbilment saba f'xi kompilazzjoni qadima. Dan ix-xogħol kien ċertifikat ukoll mis-Société Biblique Française. Ta' min jirrimarka li l-British Bible Society ippubblikat kompilazzjoni tal-istess kwotazzjoni f'aktar minn 800 lingwa. Il-verżjoni ta' Sajdon hija ħarira differenti. Per eżempju, flok jgħid liben tiegħu uniġenitu kiteb ta' liben tiegħu il-waħdini, per eżempju. Okay? Tajjeb. Rajna l-kwotazzjoni sewwa issa hemm it-tieni parti li hija wkoll kwotazzjoni oħra mill-Vanġelu ta' San Ġwan din id-darba minn kap 1 versi 1 sa 5 u t-test Malti jaqra hekk. Fil-bidu kienet il-kelma u l-kelma kienet ant Alla. Hemmhekk qed tidher fost verżjonijiet oħrajn b'lingwi oħrajn, eh? U Alla kien il-kelma. Din kienet fil-bidu ant Alla. Kollox biha sar. U minajra xej ma sar mill-li sar. Fija l-ħajja kienet u l-ħajja kienet id-dawl tal-bniedem. Tal-bniedmin, skużawni. U d-dawl jilma fid-dlamijiet. U d-dlamijiet ma femuħx. Anki din is-silta kif qed taraw ma tidirx bl-ortografija tal-għada. Iż-żewġ siltiet mill-Vanġelu ta' San Ġwan jixbħu l-test ta' Sajdon, jixbħu ħafna. Imma kif wieħed jista' jinnota hemm xi differenzi sintattiċi u anki lessikali. Volkovski jgħid li din l-opra grafika kienet ispirata mill-Codex Pulperius li xi paġni minnu għadhom preservati f'monasteru fuq il-gżira ta' Patmos fejn jingħad li San Ġwan kien eżiljatu fejn kiteb anki il-ktieb tar-Rivelazzjoni tal-Apokalissi u xejn fil-Greġja. Tajjeb, nitkellmu fuq proġett ieħor. Proġett ieħor għandu x'jaqsam ma' Marie Curie. Dan ix-xogħol fih kwotazzjoni ta' Marie Curie tradotta fi 23 lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea fl-okkażjoni taċ-ċentenarju tat-tieni Premju Nobel li kienet rebħet.
Il-test oriġinali kien jaqra: Nothing in life is to be feared. It is only to be understood. Fil-waqt li t-test Malti jaqra: Fil-ħajja m'hemmx m'iex tibża. Kollox qiegħed hemm biex tifhem. Curie hawn rieda tissostni kemm importanti li nifhmu aktar biex b'hekk nibżgħu anqas. Għalkemm din il-kwotazzjoni hi dejjem attribwita lil Curie u anke fi Franza, ma jidher febda diskors uffiċjali mill-għamel u mir-riċerka li għamilt jien, ma jidher febda diskors uffiċjali biografiku jew sors affidabbli u għalhekk hemm min jiddubita mill-awtentiċità tagħha kemm fil-fatt dak li mqal qalitu Marie Curie. Proġett ieħor li fih jissemma l-Malti huwa marbut mal-kittieb famuż Russu Nikolaj jew Nikolas Gogol. Dan ix-xogħol kien ippreżentat bi-23 lingwa, parentesi żgħira, naħseb iddunajtu għaliex xi kultant qed tgħid 23 u xi kultant 24. Għax l-aħħar lingwa li ġiet affiljata mal-lista kien il-Kroat u f'ċertu proġetti il-Kroat kien għadu mhux rikonoxxut bħala lingwa uffiċjali, għalhekk xi kultant qed tgħid 23 xi kultant 24 skont is-sena li jkunu ħarġu fiha. Mela, dan ix-xogħol kien ippreżentat fi 23 lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea fl-Istitut tal-Letteratura Dinjija ta' Mosca. Ġifieri hawnhekk deret biċċa bil-Malti. Fl-Istitut tal-Letteratura Dinjija ta' Mosca. Biex iċċelebra l-biċentenarju tiegħu tal-awtur ovvjament Gogol li għex bejn 1909 u 1852. Dan kien kif kulħadd jaf rumanzier u drammaturgu Russu propjament ta' oriġini Ukrena. U kif kulħadd ukoll jaf l-aqwa xogħol tiegħu jibqa' Dead Souls, ir-rumanz erwieħ mejta. Il-kwotazzjoni li jġi Volkovski fil-fatt hija din misluta mir-rumanz li semmejna Dead Souls. Russ, whither art thou racing? Give me an answer. She gives no reply. Traqgħu hekk jiena ħadd it-traduzzjoni ta' ċertu Robert Maguire. It-test Malti li deher f'Mosca kien jgħid hekk: Russja, il-fejn inti sejra? Wiġibni nitolbok. Lebda tweġiba. Lej l-aħħar tar-rumanz in-narratur jara trojka. Trojka hija speċi ta' karuzzella Russa. Għaddejja quddiemu u din tnebħu tnebbaħ lin-narratur speċi ixebbaħha mar-Russja u speċi tgħidilha Russja tiegħi għall-pajjiż tiegħi fejn inti sejra. Hemm eku żgħir narah jiena mal-famuż aneddotu ta' Kristu meta ltaqa' ma' San Pietru via qabbja u qallu Quo Vadis. Jekk qed nagħmel analoġija tajba għalik. Ir-rumanz wara kollox minn qara Dead Souls kellu l-iskop li jikxef id-difetti tal-karattru Russu u l-mentalità prevalenti fil-pajjiż. Tajjeb, ngħaddu għal proġett ieħor, A Study in Geopoetics and Identity. Din dal-proġett jirrigwarda traduzzjoni f'109 lingwi, 109, un-għalġenejt, nħeddu pjaċir li il-Malti fosthom. Tal-ewwel 22 vers tal-poema Panta Deus ta' Adam Mickiewicz, wieħed mill-pilastri tal-letteratura Litwena. Dawn il-versi magħrufa wkoll bħala l-invokazzjoni jikkostitwixxru il-bikja jew il-lamentazzjoni ta' eżiljat Litwen f'Pariġi tal-1832 li qed jixxejja ovvjament li jerġa' jmur lejn art twelidu. Dan ix-xogħol ġeopoetiku der bħala parti mill-atti ta' kollokju internazzjonali organizzat mill-American Society of Geolinguistics fuq ir-rabta bejn il-lingwa u l-identità li kien sar f'Ottubru 2002 f'Baruch College City University ta' New York. Qed taraw kemm mexa l-Malti. Għalhekk qed insemmi l-universitajiet jiena għax fejn kienu sposti daw ix-xogħlijiet der il-Malti. Aktar tard kien preżentat fil-Kanada, Franza, fil-Litwanja u l-Polonja. L-Index Translationum tal-UNESCO kien iddefinixxa dan ix-xogħol bħala opra bla preċedenti. Fil-waqt li Volkovski aktar tard kellu jikteb studju monografiku biex jispjega l-valur lingwistiku, transkulturali u etnoloġiku tiegħu.
it-traduzzjoni għal Malti ta' din is-silta saret għal darb'oħra mill-professur Oliver Friġieri. Xtaqt kien huma, forsi basta ta' xi ġin studentu, għax qed l-ħansel neħkem il-darba. Ngħaddu għal proġett ieħor. Il-Paternoster erġajna proġett reliġjuż ieħor, ma naħseb li ovvja li kellu jagħmel proġett fuq il-Paternoster. Il-ġbir tal-missierna biex ngħidlek, f'diversi lingwi għandu storja twila. Din l-abitudni li tiġbor il-Paternoster f'diversi lingwi kienet adottata l-aktar mill-filologi prexjentifiċi li kienu jinqdew bit-talba tal-Paternoster appuntu bħala kampjun tal-ilsna li jkunu qegħdin jiddeskrivu. Jiena fil-fatt għamilt studju fuq dil-ħaġa u ċbart ma nafx kemm il-verżjoni tal-Paternoster bil-Malti, kont ippubblikajt dan l-istudju fil-simposium l-Itensja. U bażikament għandek l-istorja tal-isim Malti kif evolva. Bis-saħħa ta' talba waħda. Għaliex? Għax fl-modi, mis-seklu ħanej, fl-modi insomma, mis-seklu 17-il quddiem ħanejtek. Kull min b'xi mod kien jinteressa ruħu fil-lingwi u rid jgħid xi ħaġa fuq lingwi l-ħatma sabha bihom, inkluż il-lingwa tagħna, x'kien jagħmel bħala kampjun kien iġib il-talba tal-missierna b'dik il-lingwa. Sawa? U allura minħabba f'hekk għandna diversi verżjonijiet tal-Paternoster bil-Malti. Nerġa' ngħid jiena kont ikkomplajthom kważi kollha daw. Kollha b'somma. Jista' jkun qabżu li xi ħut. Sawa, ta' min jgħid li s-soċjetà Christus Rex fl-1994 irnexxieru jiġbor il-missierna f'elf 697 lingwa differenti. Fis-sens kapolavur glottoloġiku ngħidlu. Issa, din id-drawwa li tiġbor il-missierna f'diversi lingwi illum titqies sorpassata. U hemm raġuni naħseb ovvja għaliha din. Għax il-missierna mimlija kif inhi b'tant sentenzi imperattivi. Sawa? M'għadix rappreżentattiva tad-diskors politiku, kulturali, kontemporanju. Madankollu l-ġbir tal-missierna diversi lingwi bi skop reliġjuż għadu sejjer sal-lum imma, għax jiena m'għadix ta' riċerka fuq din. Volkovski jider, almenu jider li uża l-verżjoni li provda il-referendu Dr. Joseph Bezzina. Dan ix-xogħol kien iċċertifikat ukoll mis-Sosjeté Biblik Franċeż. Proġett ieħor fejn jissemma l-Malti, dan huwa l-prologu tar-regola Benedittina. Xogħol uniku, ikolli ngħid, ippreżentat għall-ewwel darba fil-monasteru ta' Notre Dame ta' Venier f'Boyer fi Franza. Jinkludi verżjonijiet tal-prologu tar-regola Benedittina b'44 lingwa. Fosthom 20 lillum huma ilsna uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. It-test iġib silta appuntu mill-prologu tar-regola Benedittina, miktuba ovvjament nisa Benedittu ftit qabel ma bit f'nofs is-seklu 6 wara Kristu. Dan mix-xogħol kien iċċertifikat mill-Gran Prijur tal-istess ordni. Ma nafx min iprovdielu lil Volkovski it-traduzzjoni Maltija, ma nafx. Skużawni, għalhekk qed tilkom li fil-bidu xi kwalità slides xi kultant mhumiex ta' kwalità kif jiena m'għandix f'idejja il-proġetti oriġinali. Proġett ieħor, Joe, dan għandu x'jaqsam mal-famuża dikjarazzjoni tal-Urd kesoj era immakulada konsepsju. Se ngħidilkom bliema lingwa miktuba di. Xogħol ippreżentat mill-Isqof tal-Urd lill-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni fil-Vatikan fl-2004. Ġifieri mela l-Papa rċieva dan ix-xogħol kien hemm verżjoni bil-Malti. Jinkludi verżjonijiet tad-dikjarazzjoni ċelebri tal-Madonna
jiena jien l-Immakulata Konċezzjoni. Lill-Bernardett Subiru bit-78 lingwa differenti. Fostom 23 il-sien uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Ta' min jirrimarka li din l-istqarrija famuża ma kienx bil-Franċiż. Tlisnet bil-Bugurdjan, sotto dialett tal-Oċċitan. Ċoħe, bil-dialett li kienet titkellem, Bernardett Subiru. Tajib, proġett ieħor, edinna qorbu dan huwa l-proġett numru 13, Shakespeare Unbound. Dan ix-xogħol bl-24 lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea ġi preżentat mill-French Shakespeare Society, anzi qed jiġi preżentat mill-French Shakespeare Society waqt konferenza f'Pariġi li qed issir bħalissa bejn 18 u l-20 ta' Jannar. Bħalissa kom. Jifri f'dal mwent f'Pariġi qed issir konferenza li fija hemm ukoll test Malti qed jiġi espost. Is-silta magħżula hija meħuda mid-dram Richard II qatt tlieta xena tlieta. Take not, good cousin, farther than you should, lest you mistake the heavens are over our heads. It-test Malti jaqra hekk. Tiħux kuġin aktar milli missek, li ma tindunax li hemm ismew wied fuqna. Dan il-kliem jgħidu d-Duka ta' York lil Henry Bolingbroke. Volkovski kommenta li din hija kwotazzjoni tas-sew attwali tixhed ir-reba tal-bniedem li donnu m'għandu x-xeba. Għal darb'oħra jien għamilt paragun mal-iktar forsi traduzzjoni magħrufa ta' Shakespeare qed nirreferi għax xogħol li għamel Alfred Palma u sibt li hija ħarira differenti. Alfred Palma ġieri ma jużax, Volkovski ma użax id-dubbi ta' kien xaf bih. Fil-fatt ġibitlu l-attenzjoni jien stess. Fil-verżjoni tal-Fred Parma, il-kwotazzjoni tgħid hekk: tiħux twajjeb kuġin aktar milli jmissek, ma tmurx tintebaħ li hemm is-sema fuqna. Tajjeb, issa ħanaraw xi ħaġa li jiena il-proġetti kollha li semmejt deru f'pajjiżi oħra f'ċirkustanzi differenti, imma dan li ħanejt issa se jidhru għaw dis-sala għall-ewwel darba. Volkovski ħadem fuq diversi proġetti li jiġbru siltiet mingħat ta' poeżija Marjani. Għalhekk fil-bidu kelli bżonn ngħidilkom li għalli kemm importanti li tgħid li bniedem kredenti. S'issa deru antoloġiji bl-Ingliż, bil-Franċiż, bil-Russu, bil-Pollakk, bl-Olandiż, bil-Kroat u bil-Litwen. Blajnuna tal-professur Friġġieri, erġajna, dan l-aħħar kienet jaħdem fuq it-tmien damma ta' poeżiji Marjani, appuntu bil-sienna, bil-Malti. Dawn għandhom kifet tiena maderu mkien, anzi, illum bil-permess ġentili ta' Volkovski nnifsu, qed nippreżentuhom għall-ewwel darba. L-14 silta ittieħdu minn poeżiji ta' Anastasio Kuxkiri, fil-fatt hemm erba', Dun Karm, għalissa taqlib ġo. Dun Karm, 2, Ġuse Delija, 2, Wallis Gulija, Ruzar Briffa, Marjanu Vella, Patri Fidil, l-eqdem test, Ġuse Muska ta' Zoppardi u waħda ta' Oliver innifsu. It-titlu provizorju ta' dan ix-xogħol u Maltese Marian Poems, The Spirit and the Letter, A Chirographic and Semiotic Study. Nisperaw li dan ix-xogħol ma jdumx ma jraddaw nkunu anki nistgħu nordnaħ minn fuq l-Amazon jekk irridu. Nistgħu naraw waħda ġew kemm ngħid l-isem biss mhux għalqod naqrahom m'għandix ħin. Lill-ommi Marija ta' Dun Karm. Innotaw nerġa' ngħid il-qrubija mal-istil tal-manuskritti illuminati. Sawa? It-tieni waħda hija innu lil Madonna kewba tal-baħar ta' Dun Karm ukoll. It-tielet waħda hija kull meta fjur tas-sema ta' Patri Anastasio Kuxkiri. Fis-santwarju tal-Madonna
famuża din ta' kuxkieri wkoll, u mbagħad hemm tnejn oħra ta' kuxkieri. Daqsxejn ta' xbieqa li għandi f'kamarti lill-Marija Assunta. Hemm poeżija ta' Giuseppe d'Elia, innu lill-Madonna ta' Fatima, id-duluri ta' Wallace Golija. Rebbieħa fuq il-mewt ta' Giuseppe d'Elia wkoll, reġgħajna t-tieni waħda din. Il-famuża l-għanja tal-Imnikket ta' Rosar Briffa. Qed tidher f'din l-antoloġija wkoll bil-Malti. Poeżija oħra ta' Maria Novella. Hemm poeżija antika ta' Patri Fitil tas-seklu 18 li jisimha Lejna Ħares u Ħanina. Mbagħad hemm poeżija oħra ta' Giuseppe Mosca taz-Zoppardi, Islim Għalik Marija. U fl-aħħar net Oliver, naħseb li hu għamel din l-għażla, żerżaq waħda minn tiegħu. Sawa, kelma lil Marija fil-miliet ta' bint, fil-miliet ta' bina. Tajjeb, mela dak huwa l-proġett Marjan li wettaq Volkovski nifirħulu għax ħa interess fil-sienna għax veru. U żied kollezzjoni oħra mal-kollezzjonijiet Marjan li diġà għamel b'lingwi oħra kif għedna. Fl-aħħar net xi ftit ħjut Ewropej biex nagħlaq se nsemmi żewġ affarijiet li huma marbutin direttament mal-Unjoni Ewropea. Għalhekk ġejna hawnhekk bis-saħħa ta' Mark. Fl-2013 der ix-xogħol tawa Robert Schumann, The Spirit and the Letter, a Chirographic and Semiotic Study of His Quotations. Schumann, għal minnu familjari ma' kif evolviet l-istorja tal-Unjoni Ewropea, jitqies bħala wieħed mill-misterijiet fil-fatt ta' l-Ewropa moderna u jibqa' magħruf għad-diskorsi mimlin ħeġġa li jagħmel. Volkovski jixtieq li xi darba jikkompila xogħol kirografiku ieħor bi kwotazzjoni waħda ta' Schumann bl-24 lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Jiena antiċipajtu u tajtu din, għalli għażel waħda. U jiena għażel din. When one has an idea and one knows that it is just and true, one has to realize it, whatever it may cost, until the end. U permettu li, il-traduzzjoni dil-darba jatijaj, nispera ma bieċi zbal. Meta xi ħadd ikollu idea u jkun jaf li hija ġusta u ġenwina, għandu jwettaqha akkosta kollox sal-aħħar. Fl-aħħar net, l-aħħar proġett li ħanitkellem fuqu huwa rrelatat mal-famuża Ode to Joy biex nagħlqu fuq nota Ewropea sewwa, miktuba minn Schiller fl-1758 imma pubblikata sena wara. Verżjoni ftit differenti deret imbagħad fl-1808 u kif nafu Beethoven uża t-test biex b'xi modifikazzjonijiet, ħankolli ngħid, b'xi modifikazzjonijiet biex jakkompanja passaġġ tad-disa' sinfonija tiegħu. Jiġri t-test kien lest Beethoven imbagħad uża t-test ta' Schiller. Is-silta mużikali imma mhux it-test, is-silta mużikali biss kif tafu saret l-innu uffiċjali tal-Kunsill tal-Ewropa fl-1972 u aktar tard tal-Unjoni Ewropea. Volkovski kien ħejja xogħol b'disa' lingwi mhux ippubblikat, imma l-Malti ma kienx inkluż. It-test tal-Odi ġie tradott aktar tard erġajna minn Oliver Friggieri. U hawnhekk għall-ewwel darba wkoll qed naraw l-ewwel strofa tal-Ode to Joy innu l-lena fi tlett interpretazzjonijiet kirografiċi differenti ipprovduti minn Volkovski. Ħa narawhom waħda waħda ġo. L-ewwel verżjoni sewwa hija miktuba bit-Taljan kanċelleresk tas-seklu 16. It-tieni verżjoni hija miktub bil-Gotiku. U l-aħħar verżjoni hija miktuba dak li l-Ingliżi jgħidulu Uncial Script użat mill-iskribi Griegi u Latini fil-Medju Evu Bikri. U naħseb hawnhekk nistgħu nagħlqu ġew.